Il-paċi miegħek lilek li qed tismani. Hekk nibdew billi insejħu Trinità Qaddisa fostna bl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Jiena Sister Teresa Camilleri, Soro Agostinjana, ġili ltqajna u ġveru. Bil-għajnuna Alla rġajna ltqajna darba l-programm ġdid tagħna li jinsemmejtu Uliet is-Sultan. Il-programm Uliet is-Sultan huma sensiela ta' programmi varji li se jlaqqawna ma' Ġesu Kristu. Dawn il-programmi is-Sultan waħdini tagħna sajjena niskopru l-identità vera tagħna. Sajjena niskopru teżori ġewwa fina li forsi qatt ma tajna kasom. Sajjena niskopru iva li ġo fina u madwarna tinsab għana enormi. Tajjeb li nilqgħu din l-opportunità u nħalluh jidħol fil-qalb tagħna, ħalli jena niskopru aħna tassew minn aħna. Għanna bżonnu eżis semmija biex jakkumpanjana fil-ħajja kollha tagħna, biex hekk inkunu nistgħu ngħixu u niċċelebraw il-ġranet ta' ħajjitna b'mod sħiħ, b'mod responsabbli, b'mod ferriħi. Nittama lil mulejjejn li hekk ħalli nista' b'xi mod inwassal dak li l-mulej inebbaħni li għandi nwassal. Jien ninsab ferħana li għandi din l-opportunità li nwassal xi ftit l-esperjenza tiegħi ta' Ġesu Kristu. Jien m'iniex se ngħid affarijiet speċjali. L-unika ħaġa li nixtieq ngħid ekku f'dawn il-programmi huwa dak li jiena skoprejt fuq Ġesu Kristu. Jiena skoprejt affarijiet sbieħ fuqu. Nixtieq hekk anke l-esperjenza tiegħi inwassala għandkom. Nittama li anke jintom imbagħad tibdew idduqu kemm hu sabiħ, kemm hu tajjeb il-mulej. Ġesu qal lill-apostli tiegħu morru xandru l-aħbar it-tajba sa truf tad-dinja. Sintendi, Ġesu jixtieq li kull waħda minna tagħmel l-istess. Sabiħ iva li inti tgħaddi l-esperjenzi tiegħek li tkun irċevejt bejnek u bejn Ġesu Kristu mal-oħrajn. Jiena lilkom ma nafkomx, però l-unika ħaġa li naf fuq kull wieħed u waħda minnkom hija li Ġesu jħobbkom. Iva, int li qed tismani Ġesu jħobbok u jafek bismek u jħobbok bl-imħabba tal-ġen. Dan nafu u skoprejtu. Allura u jrid jiltaqa' miegħek u bħal namrat li jiffissat fuq l-arusa tiegħu jara l-ħin kollu x'se jivvinta ħalli jkun jista' jiltaqa' miegħek. Dan il-ħin tal-programm li se nagħmlu Ġesu irriservah għalikom. Huwa se jħalli l-appuntamenti kollha li għandu sempliċiment biex jiġi hawnhekk irrabat fl-istudju ta' Radio Marija unikament u għandu interess wieħed li jiltaqa' miegħek, li joqgħod jitkellem miegħek, li jżommlok xi ftit tal-kumpanija, li jkun jista' jgħidlek int li qed tisma' iva jiena nħobbok, jiena jimpurtani minnek. Inħalluh jurina mħabtu u ngħixu ftit ta' intimità ma' Ġesu. Imma forsi kieku kellna nwiġbuh lil mulej, ngħidulu mulej, int taf kif inhi l-ħajja tiegħi, jien jitlawli, jien ninnervja u l-bieraħ battek tixxejjer. Mulej, jiena dnibt ħafna drabi kontra l-kastità. Mulej, jiena ġejja minn sitwazzjoni ta' rabja, jien tradejtek, jien adulterajt. Imma l-mulej li qiegħed hawnhekk qed jgħidlek, ma jimpurtax ħija oħti, l-imħabba tiegħi tmur il-hemm mid-dnub tiegħek. Taħseb inti li jiena se noqgħod infittex dawn in-nuqqasijiet tiegħek, dawn id-dnubiet tiegħek. Jiena miet talik l-imħabba tiegħi hija akbar mill-mewt, hija ikbar ukoll mid-dnub tiegħek. L-imħabba tiegħi hija enormi. Nittama li nħallu l-mulejjenna, nitolbuh ikisser dawn ir-reżistenzi li aħna kultant namlulu. X'inhi l-ikbar ħaġa serja li jien u intom nistgħu nagħmlu? Hija li ninsew li aħna Uliet is-Sultan. Ninsew li aħna prinċpijiet. Tant hija xi ħaġa profonda din li anki ftit hekk tiġi mqiegħed f'kuntest ta' regalità. L-arusa tiġi libsa l-abjad, l-isbaħ libsa f'kuntest ta' festa għax hija prinċipessa. Fil-Knisja Orjentali pereżempju propju meta raġel u mara jiżżewġu ilibsuhom kuruna tar-ran sabiħa u jistidnuhom imlibsin bil-kuruna sabiex ilduru għal 3 darbiet madwar il-leġiju fejn ikun hemm il-kelma talla għaliex huma slaten u fil-qies li huma jibqgħu maqudin mal-Vanġelu, fil-qies li huma jibnu ħajjithom bil-Vanġelu fin-nofs, allura iva huma jibqgħu jgħixu ta' slaten.
Eżis semmija, aħna uliet is-sultan, aħna għandna identità li bil-mod il-kol irridu niskopru, għaliex aħna dak li jiġrilna fil-ħajja tagħna jiġrilna ħaġa sempliċi ħafna. X'inhi? Li aħna nċekknu r-realtà tagħna u naħsbu li l-ħajja tagħna hija dak li naraw. Le, l-ħajja mhux biss dak li naraw, madwarna hawn ħafna stampi, hawn ħafna mużika, ġifieri jeżistu affarijiet li aħna maħniex nindunaw bihom kemm ġo fina u kemm madwarna, però ħadd mu qed jarahom dawn l-istampi. Imma jekk jiena nġib television u nixelu, dawn l-istampi nkun nista' narahom fuq l-iskrin. Jekk jiena nixel daqsxejn ta' radju bħalissa, intom il-mużika u l-ilħna li jeżistu madwarna nibdew nisimgħuhom. Ir-realtà x'inhi? Ir-realtà mhijiex dak li aħna qed naraw. Għax ħafna drabi kif għedt ma nindunawx u ma narawx dak li hu sabiħ madwarna. Kull ma għandna bżonn huwa television u transmitter ħalli jiena nkun nista' naqbad ir-realtà vera li hemm fija u madwari. Dan it-television u dan ir-radio li qed insemmi x'inhuma? Hija l-fidi li tgħinni nara r-realtà. Il-persuni li jiena nara mhumiex huma kif narahom minn barra, imma huma prinċpijiet. Jien u int maħniex aħna meta nħarsu lejn il-mera, imma aħna prinċpijiet. Aħna missierna il-papa tagħna huwa s-sultan. Allura aħna ma jonqosna xejn. Allura l-ħajja tagħna hija sabiħa. Imma ekku, sfortunatament aħna ninsew li aħna uliet is-sultan. Ninsew li aħna daqshekk konja, ninsew li aħna daqshekk oriġinali, u allura ngħixu ħajja monotona, ngħixu ħajja medjokri, ngħixu ħajja ta' fqar, meta Alla lilna l-kol kemm aħna jrid jagħmilna miljonarji. Diġà għamilna fil-fatt miljonarji, però ma nindunawx. Tassew eżis semmija kif meta Alla jiltaqa' mal-bniedem dejjem ibiddillu ismu, jiġifieri iġalu jaraf huwa minhu, itih komprensjoni tiegħu innifsu ħafna akbar milli jaħseb hu. Għandna pereżempju l-Abram isir Abraham missier il-ġnus, Saraj mara sterili issir Sara tfisser araw id-differenza. Ġakob isir Iżrael b'saħħtu ma' Alla, xmun qasba mġenġla isir Pietru ġebla. Għaliex eżis semmija? Għaliex meta jidħol Alla fil-ħajja tal-bniedem, meta jidħol Alla fil-ħajja tiegħek, inti taraf aħjar inti minn inti. Tiskopri teżori ġewwa fik li forsi inti qatt ma tajt kasu. Tiskopri ġewwa fik għana enormi. Jiena nistiednek. Tagħmel ftit ħin ta' dialogu ma' Ġesu Kristu, ftit ħin ta' intimità, għax kif ġettilkom Ġesu Kristu irriserva dan il-ħin għalik, inti li qed tisma'. U qiegħed hawn ir-rabat f'Radju Marija jistenna l-opportunità li inti tħallih jidħol fil-qalb tiegħek biex jgħinek tiskopri dina l-identità ġdida. Iben, bint is-Sultan. Għax sfortunatament din l-identità ġdida hija mogħtija b'qattran li hemm bżonn li aħna nnatfu, li hemm bżonn inneħħu, li tgħix il-ġurnata tiegħek b'mod sħiħ, b'mod responsabbli, tgħix il-ħajja tiegħek kollha kemm hi mingħajr ma tċekkina, mingħajr ma taqa' fil-monotonija ta' xi dwejja kif ġbajt, imma li tgħixha fit-totalità tagħha iva huwa miraklu ikbar milli taqsam il-Baħar l-Aħmar. Kull jum eżis semmija huwa miraklu. Pereżempju miraklu li jiena nista' nkellimkom. Miraklu ekku, essibijiet li jiena għandi ġewwa moħħi inħaddimhom, inqedhom fuq il-sini u joħorġu. Bħalma hu miraklu li inti minn fuq is-set tar-radju tiegħek tista' tismani. Miraklu li x-xemx qiegħda ssaħħan, li dik il-qasrija qed tikber. Kollox huwa miraklu, kollox. Iva u miraklu li jiena nista' ngħix il-miraklu ta' kuljum, li jiena nkun nista' niċċelebra l-ġurnata, mhux inkaxkar il-ġurnata, mhux meta nqum filgħodu ngħid iġri jasal il-lejla ħalli norqod, mhux meta nqum filgħodu ngħid xi dwejja ġurnata oħra. Imma jiena nkun nista' niċċelebra l-ġurnata, nkun nista' ngħix il-ġurnata sħiħa, ferħana. Però eżis semmija biex nista' nagħmel dan hemm bżonn ta' ħaġa waħda. Hemm bżonn li jiena niskopri kif diġà għedt dina l-identità tiegħi.
Hemm bżonn li niskopri tassew jiena min jiena. Jiena prinċipessa Iva u li missieri huwa s-sultan. Tiskopri dina l-identità teoloġika. Dan li qed ngħix mhux affarijiet tal-magic sta, dan qed ngħiduh mhux biex ngħidu xi ħaġa sabiħa, imma din hija realtà profonda teoloġika. Jiena tassew iben bint is-sultan. Biex nindunaw b'dan hemm bżonn ta' skiet ġewwieni. Nitolbu lil Mulej itina dan is-skiet ġewwieni. Is-skiet ġewwieni huwa skiet mimli. Mhux skiet vojt tal-qabar, iskiet vojt ta' min fostna forsi għandu qalbu vojta. Imma huwa skiet ta' min jaraf jistenna, tal-arus li qed jistenna l-arusa, tal-ħabib li qed jistenna lil-ħabiba. Fi skiet ġewwieni il-Mulej jiġi sabiex jiltaqa' miegħek fil-qalb tiegħek, qalb forsi mimlija feriti, qalb li qiegħda tweġġa' sabiex ifejjaqa', ikellimha u jagħmel il-ġlieda u għalija biex il-qalb tiegħek forsi hija wkoll qalb tal-ġebel u jibdilha u jidlika bil-balsmu tiegħu. Hekk nagħmlu kultant ftit ħin ġewwieni fejn eżistu jien u Alla biss. L-uniċi żewġ persuni importanti iva dan il-ħin huma jien u Ġesu Kristu li għandna ferm bżonnu biex jakkumpanjana tul il-ħajja kollha tagħna, jakkumpanjana fid-dar, fil-kċina, fuq ix-xogħol, insomma, kull fejn inkunu u f'kull ħaġa li aħna nagħmlu. Ejja issa stess nagħmlu hekk dan il-kuntatt żgħir ma' Ġesu permezz ta' din il-pawsa mużikali Jesus is beautiful. Eżis semmija. Jekk Ġesu Kristu jirnexxielu miss il-qalb tagħna, ħafna nies se jsalvaw, ħafna nies se jgawdu. Imma jekk Ġesu Kristu ma jmisslix qalbi, nista' nkun ħelwa, nista' nitkellem tajjeb ħafna, nista' nitbissem, nista' nkun om tajba, teacher tajba, però l-ħajja ta' ħafna nies se tibqa' dbati. U jien ħaġa waħda naf mill-esperjenza tiegħi li fid-dinja hawn ħafna dbatija. Fid-dinja hawn ħafna uġieħ li hawn nies li bħalissa qegħdin jaqbdu l-injection ħalli jidrogaw lilhom infushom, li hawn żgħażagħ li llum skoprew li huma morda blades, li min jaf illum kemm nisa u irġiel kellhom xi jgħidu u bħalissa r-raġel qiegħed għalih waħdu u ma jrid ikellem lil ħadd u l-mara geddum ma tara xart, tisħet is-sija li ħadet lil dan ir-raġel. U min jaf kemm hawn tfal li llum għalaw daqqiet u għajjat għal xejn b'xejn, sempliċement għax il-ġenituri tagħhom kienu irrabjati. Hawn wisq dbatija u jien ma nistax ngħid x'importani minnhom. Aħna bħala nsara lilna l-Mulej ma sejħilniex biex nistgħu nitilgħu il-ġenna malajr weħedna. Ma sejħilniex għalina, imma sejħilna għal dawn in-nies. Is-salvazzjoni ta' dawn in-nies li qed ibatu tiddependi minna ħafna aktar milli naħsbu aħna.
u forsi inti mingħajr ma taf għax dakinhar il-mulej nebħek biex tieqaf ftit titlob jew iżżomm biskiet waqt xi tilwima u inti avolja ma xtaqx tagħmel dan, imma l-imħabba ta' Ġesu Kristu int għamiltu. Inti dak il-ħin forsi kien hemm dak il-ġuvni jew tfajla li kienet se tibla ruxmata ta' kalmanti ħalli toqtol lilha nfisha u b'dik l-imħabba li inti urejt dal-fatt żgħir li inti għamilt kienet enerġija spiritwali li messet il-qalb ta' dik it-tfajla. U għada pitada met inti sa tmur il-ġenna tiġi fuqek tfajla u tgħidlek int Marija Gat, iva jien Marija Gat. Taf li jiena qiegħda hawnhekk minħabba fik, minħabba fija, lanqas biss nafek oħti. Iva jiena qiegħda l-ġenna minħabba fik, minħabba fija, le jiena minn Malta u inti mill-Awstralja, jien qatt ma mort l-Awstralja. Jien qiegħda hawnhekk minħabba fik, Mrs. Gat. Imma għaliex qed tgħidlek? Iva li xinti dakinhar li l-mulej nebħek biex tieqaf titlob u żżomm biskiet waqt dik it-tilwima u inti avolja ma xtaqx tagħmel dan imma l-imħabba ta' Ġesu Kristu inti għamiltu, inti l-fatt ta' tkun insejtu imma l-anġlu jfakkarulek. Iva tgħidlek din it-tfajla, dakinhar kont se noqtol lili nnifsi l-inkwiet li kelli l-arus ħallini u propju dik l-imħabba li inti urejt lejn Ġesu Kristu dakinhar lili salvatni. U min jaf kemm nies isalvaw eżis semmija jekk inkunu kapaċi insofru ftit fi skiet. Ek tajjeb niftakru li l-ħajja tagħna hija marbuta ma' tant nies u jien ma nistax ngħid jien x'importani għax id-dbatija hija kbira, ma nistax ngħid l-importanti li għandi x'nikol jien f'nofsinhar u li jien għandi moħħ mistrieħ għal meta nixxieħ. Hemm urġenza għal qdusija ta' kull waħda u wieħed minna. Il-mibki Papa Ġwanni II kien jgħidha spiss, non avere paura di diventare santi, tibżawx issiru qaddisin, mhux għalikom, mhux tant b'risq tagħkom, imma b'risq ta' eluf u eluf ta' nies li bħalissa qegħdin ibatu u qegħdin ibatu immens. Forsi qegħdin anki fil-familja tagħna, forsi xi ħadd min-nejber tagħna wkoll li maħniex nindunaw bihom. Biex nagħmel dan, importanti li nżomm ħinijiet siktin f'ħinijiet tal-ġurnata fejn jien naraf li hemm żewġ persuni importanti, Ġesu Kristu u jiena biss. Tipprova nidħol f'dan il-kuntatt ma' Ġesu Kristu ħalli l-mulej jarrafni kif għandi nimxi u jgħinni niskopri jiena min jien u naraf l-oriġinalità li bija Alla ħalaq lilek u lill-oħrajn. Inġibija Alla u kull ġibija hija oriġinali. Jeħtieġ tiskopri f'kelma waħda li inti bint is-sultan u li ħadd ieħor huwa l-istess. Dan jgħinek biex inti tikkonverti mid-dinja u ddur lejn Ġesu Kristu. Għax it-tentazzjoni tiegħi u tiegħek dejjem hija li aħna nikkonvertu lejn id-dinja flok lejn Kristu. It-tentazzjoni tagħna iva hija li aħna nduru lejn il-maskri tagħna, li aħna nduru lejn il-fatt, li aħna nċeknu lilna nfusna u allura induru lejn id-dinja waqt li Ġesu Kristu jrid dejjem jenna ħalli nduru lejh. U l-ewwel pass eżis semmija sabiex aħna nkunu nistgħu nikkonvertu lejn Ġesu Kristu. Tafu x'inhi? Li nitalmu inħarsu lejn nfusna. L-ewwel pass fil-konverżjoni tiegħi jekk jiena rrid niskopri tassew li jiena bint is-sultan u nikkonverti ma hemmx triq oħra. Inħares lejn nnifsi ħalli naraf tassew jiena min jiena. X'inhuwa l-qatran tajjeb li nistaqsi hekk kultant lil nnifsi li qed jagħti dina l-identità teoloġika tiegħi. Il-Knisja jekk qatt tajtu każ fl-Ewkaristija, l-ewwel ħaġa li tgħidilna ħuti ejjew narfu ħtijietna. Ejjew narfu li aħna midinbin, għax dan huwa l-ewwel pass li aħna nħarsu lejn nfusna għax huwa tqil immens taraf lilek innifsek. Iva l-ewwel ma jridna narblu l-mulej huwa lilna nfusna u kull wieħed u waħda minna titgħallem tħares li anfisha hekk kif inhi, mhux kif suppost tkun, mhux kif l-oħrajn iriduha tkun, mhux kif hi tixtieq tkun, imma hekk kif inhi bin-nevrożi tagħha jew bil-kalma tagħha. Narfu lil nfusna hekk, bir-realtà tagħna hekk kif inhi. Il-Vanġelu ta' San Ġwan kapitlu 9 jgħidilna xi ħaġa stupenda. Jgħidilna darba kien hemm wieħed raġel ama. Tiftakruha ġifiera dik l-istorja. Issa ama minnu? Ama huwa dak li ma jarax lanqas lilu nnifsu ama.
Illum din l-istorja hija kelma għalina, L-għama mhuwiex ir-raġel jew il-mara jew oħti nippunta subajja fuq l-oħrajn, l-għamja hija jiena. Però dan tal-Vanġelu kien għama li kellu żewġ problemi. Waħda li kien għama u t-tieni problema li hija iktar problema mill-għama kienet li jirrassenja ruħu fil-għama tiegħu. Nittama eżis semmija li ma nkunux bħal dak l-għama għama rassenjat. Ġesu Kristu lil dan l-għama għax ħabbu għamillu t-tajn bħalma tafu ħalli jqajmu mill-għama tiegħu, ħalli jqajmu mir-rassenjazzjoni tiegħu. Nittama li Ġesu Kristu jagħmel l-istess ma dawk fostkom li huma omja u rassenjati lil dawk li jgħidu u iva issa ormajn jien hekk se nibqa'. Le, nitolbu lil Ġesu Kristu biex lilna wkoll jagħmlilna t-tajn ħalli ma nibqgħux iżjed rassenjati kif aħna spiritwalment, għax ma jistax ikun li nibqgħu rassenjati hekk. Mhux tant b'rispett tagħna nerġa' ngħid, imma b'rispett ta' tantu ġieħ li hawn fid-dinja. Edna li l-ewwel passu li aħna narfu lilna nfusna. Issa x'namlu aħna sabiex ma narfux lilna nfusna? Nitfgħu l-ħtija fuq ħadd ieħor. Niskużaw lilna nfusna billi nakkużaw lill-oħrajn. Il-mulej kull ma jixtiequ li nammetti li jiena dnibt u daqshekk kollox spiċċa għax Alla l-unika ħaġa li jimpurta huwa li jillibera u jaħfer lill-bniedem. Malli ngħid mulej jien dnibt iva veru tort tiegħi, daqshekk Ġesu jgħidli ejja nagħlqek miegħi. Ekku, aħna ħafna drabi nipprojettaw il-ħtija tagħna fl-oħrajn. Dak li jgħidilna Ġesu Kristu, nitfgħu propju it-travu li qiegħed fajnejna fajn l-oħrajn. Jiena niskuża lili nnifsi, ara mhux tort tiegħi, għaliex jiena nervuża. Jiena nervuża għax ir-raġel jew it-tfal jagħmluni nervuża, ovvja hu Araw daqsxejn, mhux jien irrabjajt iva, imma rrabjajt għax irrabjawni, innervjajt għax innervjawni. Ekku, din hija problema eżis semmija, problema li l-mulej għandu magħna. Problema tal-projezzjoni kif isejħula. Ekku, din l-ossessjoni tagħna sabiex nippuntaw subajna lejn l-oħrajn. Isimgħu din eżis semmija. Malli l-mulej jikkonvinċina mid-dnub tagħna, malli nirrealizza li huwa jien li dnibt u mhux ħadd ieħor li nġalni nidneb, allura jien hawn tiġrili xi ħaġa stupenda. Jiena qed insir bniedma libera. Imma meta jiena ngħix ħajja li l-ħin kollu nippunta subajja fuq l-oħrajn insir il-sira. Il-sira tiegħi nnifsi nibqa' nagħna fil-ħajja spiritwali ma nikbirx. Meta jien nippunta subajja fuq l-oħrajn, jien qed noqtolha lill-oħra, jien qed ngħidilha inti m'intix dak li jien qed tgħid li jien, inti jien dak li jien qed ngħid li jien. U oħti jew żewġi jew imini ma tibqax aktar oħti, imma ssir għadu. Oħti ma tibqax iktar il-ħabiba tiegħi u allura bejnietna jinbnew il-ħitan. Nibdew naraw lil xulxin u ma nitkellmux u dan propju ġej minn hawn. Għax jiena flok ma nħares lejha nnifsi, flok ma nipponta subajja lejha nnifsi, nipponta subajja lejn l-oħrajn. Nitolbu eżis semmija il-mulej itina r-rigal li narfu li aħna għandna identità ġdida u liet is-sultan. Nitolbu ukoll itina l-kapaċità li niskużaw lil xulxin u nitalmu nħarsu lejn nfusna minflok ma nippuntaw subajna lejn l-oħrajn u li lanqas ma nibżaw imbatu brisq l-oħrajn. Ekk eżis semmija dawn il-ftit riflessjonijiet xtaqt nagħtihomkom ħalli niftħu l-bieb biex niltaqgħu ma' Ġesu Kristu. Sakemm niltaqgħu bħallum 8 ijiem, insellmilkom il-paċi magħkom. Mulej taraf in
Istisent il-kelma meta jitmu li tkun tafa kollha. Dawla mejt ħaddanni u tqellilek fuqi, insawwarni ruħi tafa tajjeb. Il-ġewwieni tiegħi jinsaw waħdli u ġifu